Nerġa' fakkarkom fil-mod ta' kif niċċelebraw din il-quddiesa. L-ewwel qabel kollox noqogħdu dejjem inżommu d-distanzi, fl-istess bank toqgħod dejjem persuni li jgħixu flimkien. Jekk le, wieħed kull tarf ta' kull bank. Jekk hawn xi ħadd minnkom li jixtieq jirċievi s-sagrament tal-qrar, in-naħa tiegħi x-xelluk hawnhekk fil-kurutur oqogħdu hemmhekk u issa jiġi s-saċerdot u jkun jista' jqararkom. Meta tersqu biex tqerru nitolbukom iżommu wkoll id-distanzi, tiffullawx. Jiġifieri nżommu dejjem is-sultanza ħalli nkomplu dejjem nieħdu ħsieb xulxin. Waqt il-quddiesa u t-qarbin kulħadd jibqa' f'postu, ma ninżlux għall-kubtejna fuq il-bank ta' qudiemna, imma min irid jinżel għall-kubtejh jista' jinżel għall-kubtejh fil-post fuq il-bank tiegħu, imma tinżlux fuq in-kneelers biex inżommu dejjem id-distanza mal-bankijiet ta' qudiemna. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Illum ħuti Eżies, il-Knisja tiċċelebra s-solennità tal-qalb imqazza ta' Ġesu. Ekkejjew illum propju il-lejla ftit sigħat oħra id-Djoċesi ta' Għawdex se tirċievi rigal mill-qalb ta' Ġesu. 3 żgħażagħ, id-Djaknu Marju Merċieqa li qiegħed hawn ukoll magħna u għalhekk inħeġġiġkom biex titolbu għalih, sejjer jiġi ordinat saċerdot il-lejla u tnejn oħra minn sħabu żewġ seminaristi sejrin jiġu ordinati djaknu. U għalhekk hija aħna nitolbu l-mulej biex dawn iż-żgħażagħ jaqdu l-missjoni tiegħu skont il-qalb u r-rieda ta' Ġesu. Qegħdin noffru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għall-irwieħ ta' Joseph, Loreta u Lori Grima. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, irroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħarruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina, int li tneħħi dnubiet tad-dinja il-qajt talb tagħna, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għaliex inti waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla, int fil-ħnina tiegħek oġbok tiftħilna it-teżori bla qies ta' imħabtek fil-qalb ta' ibnek midruba bid-dnubietna. Għamel li minn qalbna nagħtu xhieda tal-ħajr u tal-qima tagħna billi nagħmlu tpattija xierqa għal imħabtu. Bibnek Ġesu Kristu Sidina li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb ta' Deuteronomju. F'dak iż-żmien Mosè kellem lill-poplu u qal: In poplu qaddis għal mulej Alla tiegħek minn fost il-popli kollha li jinsabu fuq wiċċ l-art. Lilek għażel il-mulej Alla tiegħek biex tkun il-poplu miksub tiegħu. U l-mulej jitgħaxxaq bikom u għażilkom mhux għax kontu kbar fil-att iżjed minn kull poplu ieħor, għax intom niċken fil-att fost il-popli kollha. Iżda l-mulej għażilkom għax ħabkom u għax trid iżomm il-ħalfa li ħallef lill-missirijietkom. Kien għalhekk li l-mulej bit qawwija ħariġkom u fdikom bin dar il-jasar, min il-farawn
sultan tal-Eġittu. Għaraf mela il-mulej Alla tiegħek u Alla fidil li jżomm għal 1000 nisel il-patt ta' tiba tiegħu ma' ħbibu u ma' dawk li jħarsu l-kmandamenti tiegħu. Imma jitħallas f'wiċċkom stess mill-edewwa tiegħu billi jeqridhom u ma joqgħodx jitlajja mal-għadu tiegħu imma f'wiċċu jitħallas minnu. Ħares mela l-kmandamenti u l-liġijiet u d-digriti li jiena llum qiegħed nordnalek biex tagħmel kull ma jgħidu huma. Il-kelma tal-mulej. Id-djiba tal-mulej irrid dejjem nagħni. Birek ruħ tiegħi il-mulej, qalbi kollha nbirek l-isem qaddis tiegħu. Birek ruħ tiegħi il-mulej u la tinsiex il-ġid kollu li jagħmel miegħek. Tal-mulej minn dejjem għal dejjem. U li jaħfer dnubitek kollha, ifejja il-mart tiegħek kollu, jifdil il-ħajtek mill-qabar, iħadnek bit-tjiba u bil-ħniena. Il-mulej jagħmel is-sewwa u l-ħaq mal-maħqurin kollha u għarraf lil Mosè il-ħsieb tiegħu, l-emmejjel tiegħu lil-uliet Iżrael. Ħaninu twajjeb il-mulej idum biex jagħdab u kollu modrija, ma mexxix magħna skont ma ħaqhom ħtijitna, ma ħallasniex skont ma ħaqq ħżunitna. It-tieni qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwann Apostlu. Eżis, ejjew inħobbu lil xulxin għax l-imħabba ġejja minn Alla u kull min iħobb hu mwieled minn Alla u għaraf lil Alla. Dak li ma jħobbx ma għarafx lil Alla għax Alla hu imħabba. B'dan deret l-imħabba ta' Alla fina għax Alla bat lill-Ibnu l-waħdini fid-dinja biex ngħixu fih. U hawn qiegħda l-imħabba mhux għax aħna ħabbejna lil Alla imma għax ħabbna hu u bat lill-Ibnu biex ikun ta' tpattija għal dnubitna. Eżis, jekk Alla ħabna daqshekk, aħna wkoll għandna nħobbu lil xulxin. Lil Alla għadu ħadd ma rah, imma jekk inħobbu lil xulxin u jagħmar fina. U imħabtu issib il-milja tagħha fina. B'hekk nafu li aħna nagħmlu fih u fina għax tagħna semm mill-Ispirtu tiegħu. Aħna rajna u nagħtu xhieda li l-Missier bat lill-Ibnu s-Salvatur tad-dinja. Kull min jistqar li Ġesu li ben ta' Alla, Alla jagħmar fih u hu f'Alla. U aħna rafna l-imħabba li Alla għandu għalina u hemm minnija. Alla hu imħabba u min jagħmar fl-imħabba jagħmar f'Alla u Alla fih. Il-kelma tal-mulej. Alleluja. Ħudu fuqkom il-madma tiegħi u tgħallmu minni għax jiena ta' qalb ħelwa u umli. Alleluja. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qabad u qal: Infaħrek missier sejt is-sema u l-art għax inti dawn il-ħwejjeġ ħbejthom lil min hu għaref u d-den u wrejthom li ċkejknin. Iva missier, għax lilek hekk għoġbok. Kollox kien mogħti lili minn missieri u ħadd ma jaraf lill-liben jekk mhux il-missier kif ħadd ma jaraf lill-missier jekk mhux liben u dak li lilu liben irid jarrafulu. Ejjew għandi, intom il-koll li tinsabu imħabtin u imtaqlin u jiena inserraħkom. Ħudu fuqkom il-madma tiegħi u tgħallmu minni, għax jien ta' qalb ħelwa u umli, u intom issibu il-mistrieħ ta' ruħkom. Għax il-madmat tiegħi ħelu u t-toqol tiegħi ħafif. Il-kelma tal-mulej. Jew nistqarru l-fidi tagħna u ngħidu flimkien jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kull li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx, u f'mulej wieħed ibn waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox.
niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuha għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn miet skont l-udba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jirġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkolliex tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum imweġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fom il-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Alla jekk ħabna daqshekk għax aħna wkoll għandna nħobbu l-xulxin. Min iħobb il-Alla jgħix f'Alla u Alla jammar fih. Ejjew hekk din il-kelma li Marja tina l-Evanġelista Ġwanni u l-istess għamel esperjenza tal-imħabba ta' Ġesu. Ejjew nrisqu it-talbiet tagħna. Nitolbuk mulej għall-Knisja biex tkompli tkun il-qaddejja tal-umanità biex fil-qadi tagħha il-bniedem jaraf il-qadi u l-imħabba tiegħek fi Kristu. Nitolbu. Ħallina dal-għodu impoġġu fil-qalb tiegħek mulej bit-talb tagħna nakkumpanjaw lil dawn it-tliet żgħażagħ li sejrin jiġu konsagrati għalik biex huma wkoll ikunu għaddejja tal-umanità. Nitolbu. Nitolbuk mulej għalina il-koll biex namlu tassew esperjenza tal-imħabba tiegħek. Ħatkun l-imħabba tiegħek li jissuqna biex minnek nitalmu nħobbu, naqdu u naħfru lil xulxin. Nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu, tolbuk mulej li tbirek l-ewwel qabel kollox il-lisqu fil-ġdid tad-djoċesi tagħna durant Tewma. Kompli birek u qaddes il-familji kollha u għati l-għajnuna meħtieġa il-dak kollha il-morda dak kollha li jduru bihom. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Mulej Ġesu, int li jinta qalb ħelwa u umli, ilqa nitolbuk it-talbiet ta' din il-familja li nġabret madwarek biex tqimek u tfaħrek u tirringrazzjak għal dak kollu li inti tagħmel magħha, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox.
ħares mulej lejn l-imħabba bla qies tal-qalb ta' ibnek il-għażiż biex is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek ikun jogħġbok u jpattilek għal ħtijietna bi Kristus Siedna. Il-mulej magħkom nerfgħu lubna il fuq niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristus Siedna. U meta intrefa fuq is-salib bimħabba tal-aġeb talilu nnifsu għalina min ġenbu minfut xerred demm u ilma u ħarġu is-sagramenti tal-Knisja biex il-bnedmin kollha jinġibdu lejn il-qalb miftuħa tas-Salvatur u kollhom ferħana jimlew l-ilma mill-lejjun tas-salvazzjoni. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u intennulek bla għeda. Għaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli ta' smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smewwiet. Għaddejs ta' sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati ħal ħobs, radd il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof Magħżul Dun Anton, l-Isqof Mario u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek għala missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu is-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi salt nagħtek,
ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrej iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu, d-dem ta' Kristu iħarsuna għal ħajja ta' dejjem. Amen.
Nitolbu. Għamil mulej li s-sagrament tal-imħabba tijek iħeġġiġna bimħabba qaddisa ħalli ninġibdu dejjem iżjed lejn ibnek u nitalmu naraw lilu fħutna u li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kum. Berikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Nejdu tliet Ava Marijiet l-Omna Marija. Slim għalik Marija, bi-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost il-nisa, imbierek il-frott tal-ġust tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bi-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost il-nisa, imbierek il-frott tal-ġust tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bi-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost il-nisa, imbierek il-frott tal-ġust tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.